Jiena marixwiref illum Ras Imb Ras mal-Professur Johan Briffa, xjentist mill-Università ta' Malta. Inti qed mexxi tim ta' riċerka minn Malta li rċieva fondi Ewropej biex jiżviluppa sistema awtomatika ta' kif jittieħdu X-rays sa f'dal-każ partikolari li ħankun qegħdin naraw ukoll ritratti minn ftit tal-ħin ieħor X-rays ta' mummji fl-Eġittu. U mingħajr ma ssirhom ħsara, x'inhu l-proġett eżatt? Il-proġett minnaħa tagħna jinvolvi l-iżvilupp tal-algoritms li jagħmel dan ix-xogħol b'mod awtomatiku. Qegħdin f'kollaborazzjoni ma' l-European Synchrotron Radiation Facility li qed fi Grenoble fi Franza. Hemmhekk hemm l-esperti li jieħdu ssib jieħdu dawn l-X-rays. X-rays ħankun ċar mhumiex dawn mhux qed nitkellmu fuq X-rays normali li wieħed li jieħdu fl-isptar da sekku. Huma X-rays maħudin minn synchrotron. Iktar qawwijin, iktar brillanti naħseb il-kelma teknika. Li minħabba fek għandhom karatteristiċi li huma aktar avvanzati minn X-ray li wieħed jieħu l-isptar għall-argument. Li f'dal każ l-iktar li huwa ta' interess minn ħatar ta' tir-riċerka li dawn l-X-rays huma kapaċi huma li onett huma ta' riżoluzzjoni iktar kbira. Ġifieri wieħed jista' jara pereżempju fid-dettall. Iktar fid-dettall, eħe. Il-fabrics. Li battilna wkoll għaliex interessanti nipprovaw nifhmu x'intom tippruvaw tagħmlu. Ġifieri inti ikollok mumja, tkun maluqa probabbilment, tkun imgeżwra fil-drab, fil-fabrics. U essenzjalment intom tieħdu ritratt permezz ta' X-ray biex taraw x'hemm ġewwa u allura mingħajr ma tagħmlu ħsara, qed nifhem? L-għan finali ta' dit-tip ta' riċerka hija dik li wieħed jista' jieħu X-rays tridimensjonali fid-dettall ta' dawn il-mumji mingħajr ma biss ikollu bżonn jiftaħhom. Imma qabel x'kien isir allura? X'intom tagħmlu differenti? Fl-antik nimma x'na kienu jinfetħu. Allura kien qed issirhom ħsara. Naturalment. Ma mod riċenti wkoll kien hemm teknika li kienet tintuża biex ma jinfetħux, le? Hija, f'dal każ pereżempju l-iskans li qed jittieħdu diġa qed jittieħdu, ġifieri mhux ħaġa li se nivvintaw aħna. Hemm tim sħaħ li SRF li xogħolhom huwa proprjament hekk u qed jieħdu skans ta' mumji differenti qed jippubblikaw. Però inti qatt li x-xogħol tagħkom hu li qegħdin tivvintaw algorithms biex daw isiru b'mod awtomatiku. Kif hi? Mhux tant l-iskans. L-iskans spjega daqsxejn. Mela, l-iskans diġa qed jittieħdu, ġifieri daw hemm teams li SRF li diġa qed jieħdu skans tridimensjonali ta' daw il-mumji. Li qed jiġri wara dak l-iskan meħud kull ma jidher biex ngħidlek black and white. U wieħed irid jaraf litteralment kull pixel tkunx għadam, tkunx soft tissue, tkunx fabric, għax once li jsir dan ix-xogħol, u mbagħad wieħed jista' jagħmel viewing 3D u litteralment joħroġ l-iskanetru waħdu pereżempju, tista' tara stampa bil-kompjuter ta' l-iskanetru waħdu. F'dal każ pereżempju li qed naraw l-immaġni hemmhekk. Li qed naraw qed naraw partijiet differenti biex tara l-materjali differenti li jkun hemm. Fil-każ ta' fabrics wieħed jista' jaraf anki l-thread separati tal-materjali. Allura inti tkun taf ukoll x'materjali intuża ġifieri bażikament. L-esperti ħej jkunu jafu mibissa mis-saħħatek. Aħna fil-każ tagħna diffikultà hi li bħalissa wara li jsir l-iskan hemm esperti li SRF li tibbiċċa xogħol jagħmluha manwalment. U anki għall-mumja żgħira taftiħu numru ta' ġimgħat. U ovvjament hemm limit ta' kemm wieħed jista' jeżamina mumji b'dan il-mod għax la tieħu ħafna ħin, tieħu ħafna ħin. Il-parti tani li qed niżviluppaw se niżviluppaw algorithms li da' xogħol dil-għażla ta' bej il-materjali ssir b'mod awtomatiku. Bissa ħadek ovvjament l-ammont ta' ħin għandu jonqos u għem bissa ħadek wieħed ikun jista' jeżamina aktar affarijiet fl-istess ammont ta' żmien. Inti semmejt li synchrotron, x'inhu da apparat, faċilità, x'inhu eżattament? Apparat, ma aktar f'sens ta' faċilità, ġifieri fejn pereżempju wieħed familjari ma' l-Large Hadron Collider ta' CERN. Ta' CERN, l-Iżvizzera, le jaqfu l-fruntiera l-Iżvizzera l-Italja u l-Bqija. Ġifieri, da però hija Franza dan, ġifieri kemm jiġbaħ il-CERN, ġifieri mhux sempliċement mill-att ta' daqs, manka mit-tip ta' riċerka u mit-tip ta' kollaborazzjoni li tista' ssir fih bejn xjentisti minn pajjiżi differenti. Nibdew minn ħatar riċerka. Bħala teknika ta' fiżika mill sa fejn ifhem jien xi m'iniex fiżicist, hija teknik simili, jiġifieri huwa circular collider. Però l-għan tiegħu huwa kompletament differenti minn dak ta' sejr. Circular collider jiġu toqgħodu tisparaw il-partiċelli l-istess jaħdem.
bħala teknik bażi diki, però l-antija huwa differenti fejn fil-kastasern l-iskop huwa li jaraw x'jiġri meta jaħbtu ċerti partiċelli flimkien. Fil-kasta li SRF li qed jintużu huwa biex ngħidlek il-byproduct ta' dan il ta' dawn il-collisions li huwa f'dan il-każ source ta' X-rays brillanti ħafna. Ħanieħdok fuq xi ħaġa daqsxejn differenti issa. Differenti imma relatata, ġifieri inti li għandek tim ta' xjentisti Maltin li qed jaħdem fuq xi ħaġa bħal din qed iwassal il-kontribut tagħhom huwa tant essenzjali biex jinħolqu daw it-tip ta' images li qegħdin naraw. Però min jgħidlek hawn Malta li l-finanzjament, l-investiment fir-riċerka u l-iżvilupp mhuwiex ħoli biżejjed, anzi, taħt il-wieħed fil-mija tal-prodott gross domestiku, ġo mill-kek nazzjonali inqas minn 1% li nonfqu fir-riċerka u l-iżvilupp ninvestu. Kif tħossok bħala membru tal-komunità ta' xjentisti Maltin f'bidilbiċċa xogħol? Ċertament nixtieq li kien hemm investiment iktar sostanzjali kemm minħata tal-gvern kemm minħata tal-industrija. Kifet sewinti ġifiri skont l-Eurostat sena għaddit, Malta kienet 0.5% tal-gross domestic product. Biex natu eżempji għall-argument l-Italja li miex waħda mill-għoljien, edha viċin il-1.5%, ġifiri tlet darbit ikbar. Anke postijiet ktar ċentrali bħal Czech Republic 1.75, mhux qed immur lej dawk li investu ħafna bħal Nordiċi, jenna fl-Svezja 3.5%. Imma xista jsirik, ġifiri, ejna know-how għanna, ġifiri, xjentisti tajbin għanna. Xjentisti tajbin għanna. PhDs, għet ninvestu bizzejet fihom, per eżempju? Dit tħares lejn ftul ta' żmien, ġifiri, jekk tħares lejn dal-aħħar 20 sena, l-ammont ta' investiment li kien hemm fid-dottorat iżdied ħafna. Jien personalment ġifiri frott. Wieħed minnhom. Wieħed minn eżempju ta' dal-investiment. Però dak li kien validu 20 sen ilu mhux neċessarjament għandu jkun il-modell tal-lum. Illum wasalna f'punt li numru ta' dottorati hemm m'għadx hemm il-bżonn li ninvestu f'nies li jridu jmorru barra biex jistudjaw kif morna aħna u kif marru ħafna minn sabi. Illum għandna diġà l-kapaċità Malta. Fuq ir-riċerka diretta ġifi fuq proġetti jrid isir l-investiment tal-fakzew. Mhux biss anke jekk isir fuq dottorati għandu jsir iktar investiment lokali. Milli sempliċiment investiment fil-persona. Per eżempju l-industrija Maltija, għaliex ma tinvestix iktar? L-industrija Maltija naħseb parti mill-problemi li qatt m'hemmx biżejjed critical mass. Fis-sens li. Numri ġifieri? Numri, ma numri ta' ċertu tip, mhux numri għax pajjiż żgħir, ma rridux inħarsu. Speċjalizzati iktar? Eħe. Kif se bad ngħid, hemm ditti li t-tip ta' nies li jimpjegaw jirrikjedu li jrid ikollhom dottorat. Dak it-tip ta' ditti Malta biex ngħidlek m'hawnx. Jew huma limitati ħafna. Il-fattu li qed jiġri ċerti ditti meta jippruvaw jiġu hawnhekk se jindunaw li hemm biss numru ta' nies li jistgħu jimpjegaw u jgħidu sma da mhux biżejjed se jkollna nimpurtaw nies aħna minn barra. Da punt interessanti li qed tagħmel jidher li fl-ekonomija f'Malta dħalna f'fażi fejn l-istudenti mhux qed jażlu xjenzi, anzi qed imorru fuq setturi ġodda innovattivi sejħilhom li trid, gaming, blockchain, AI. Għal-kem u koll għandhom. Kieku kien hekk kien ikun diġà mhux ħażin wis. Minnaħatana tal-Universitat naraw. Kieku kien hekk ġifieri kieku intom kontu bħalhom? Mhux neċessarjament le, li rrid ngħid li naqas l-ammont ta' nies li qed jinteressaw ruhom fix-xjenza u fil-matematika direttament. U fix-xjenza fura. F'kolunkwe applikazzjoni, anke jekk tkun applikata. Mal-argument aħna fil-fakultà tal-ICT. Pratikament l-istudenti kollha li joħorġu pratikament minn qabel ma joħorġu diġà jkollhom ġob il-lajnjat. Jiġifieri għax għal dat tip ta' skills hemm. Ilha la mhux qed jiġu biżejjed studenti. U x'inhi ir-raġuni skontent? Mhix ċara, ħanejtek, jiena nixtieq. Forsi għax nixtieq li joħra jagħmlu iktar flus? Jista' jkun. Allura jagħżlu karriera skont kemm se jkun l-introjtu tagħhom? Possibbli. Kieku konna fil-risposta ta' dik, jiġifieri naħseb kont ikun f'pożizzjoni ħafna ħjar. Però x'jista' jsir? Li jista' jsir naħseb jien li l-ewwel net trid ikun hemm rikonoxximent minħata l-pubbliku minħata n-nies ġifieri ġenerali tal-valur ta' xjenza ta' dak li jista' jsir biha. Fost affarijiet oħra waħda. Per eżempju attivitajiet bħal science in the city mhux ma jsirux ġifieri. Per eżempju qed isiru, qed isiru. Naħseb li hemm bżonn isir iktar anke minħatana ġifieri, waħda mir-raġunijiet li jagħtaw illum hi propju biex hopefully ġifieri n-nies jarfu iktar
il-varjetà ta' xogħol li jista' jsir l-università. Għax wieħed jaf jgħid, ok, l-università hemm erba' minn nies bil-qiegħda wara banku jgħallmu. Mbagħad tara dak il-proġett li qegħdin teħdu sehem fihimtom u tara x'jenza mod applikat. Eżattament, minn da wieħed ħankun ċar minn ħafna. Tajjeb ħafna. Professor Johan Briffa, grazzi tal-li kont miegħi il-programm Ras Imb Ras. Ras Imb Ras mit-nejsa l-ġimgħa fis-7:30 fil-għaxija, sibuna wkoll fuq tvmi u tvm.com.mt.